Riċerkaturi u intraprendituri Maltin qed jingħataw l-opportunità li jidħlu għal proġetti ta' riċerka u innovazzjoni permezz ta' skema mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma li se tipprovdi mal-400,000 € biex tiġi indirizzata l-akbar sfida ta' Malta fil-qasam tal-enerġija u l-ilma. Mindu snadit din l-iskema, 5 snin ilu, il-Gvern alloka aktar minn 2 miljun għal 15 proġett li waslu għal soluzzjonijiet konkreti li jikkontribwixxu għal għanijiet ta' sostenibilità ta' pajjiżna. It-tnedija tas sitt skema saret mill-Ministru għall-Enerġija u l-Ambjent Mirjam Dalli u mis-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Supparditanti Ant Abertax, waħda mill-kumpaniji li benefikat u ħadmet fuq soluzzjonijiet innovattivi fil-qasam tal-enerġija u l-ilma f'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta. Bl-għajnuna ta' dan il-fond, Abertax żviluppat proċessi innovattivi biex jiġu ttestjati u użati mill-ġdid batteriji skartati ta' karozzi elettriċi u PV Pro li ħoloq sistema għal tisħin tal-ilma u maniġjar tal-enerġija ibbażata fuq enerġija li tiġġedded. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli faħret l-impatt li kellha l-iskema u qalet li biha ġew mejjuna riċerkaturi u intraprendituri biex jitrasformaw l-idejat tagħhom f'soluzzjonijiet konkreti mill-modernizzar tal-kwalità tal-ilma tax-xorb għall-iżvilupp ta' enerġija rinnovabbli offshore u l-użu mill-ġdid ta' batteriji tal-vetturi elettriċi. Is-Segretarju Parlamentari Kita Supparditanti spjega li l-proġetti eliġibbli għandhom jindirizzaw waħda mis-sitt toqsma ta' priorità identifikati għal bżonnijiet attwali ta' Malta. Fosthom sistemi għall-użu mill-ġdid tal-ilma gris, tisqija aktar effiċjenti fil-bidja, integrazzjoni ta' enerġija li tiġġedded u teknoloġiji ta' dekarbonizzazzjoni fil-bini. Fil-jiem li ġejjin l-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma ħabbret li se tagħti dettalji dwar ir-riżultati tal-5 edizzjoni ta' din l-iskema.